għadhom fuqi dawk ix-xmux li bisuni fit-tfulija. U nħoss ta' żmien is-sikka tħarbex fuq ġbien ir-radda ta' xi ħija. Tifrex dliel għall-balluta dliel sfiq u ħodor bħalma kienu darba meta tfajjel fuq ruħi kont tarraba mid-dar naħrab xi ħarb. Safuq liebes ta' żonqor li jissewwet taħt is-silġ tal-Alpi, il-lima tgħaddi ta' snin u tħalli l-barxa li turik kemm hi qadima. Wiċċek jabar, sa' zuħta dejjem, jaddu snin bil-mija, bl-eluf u bl-axar telef u qatt ma jonqxu l-elma ta' xi ħija. Fik il-milja tal-ħajja, qalbek tħabbad bla qiegħdu u sidrek magħha jofruħ u jimla u jodlok il-mewġa fuq ix-xtut u t-taħbit. Għal-wieħed li ġarrab il-ħakma tal-imħabba, int l-artħanina tħaddon u tbus u tkellem u l-kelma li tgħidilha hi safja u bnina. Iżda meta ta' saħtek joġbok il-kotra b'xi taqliba tfisser u nara l-sidrek jikber u l-ħalel bojot fuq il-blat titkisser.